l-attenzjoni span jidher li qed tonqos sa 8 seconds. Mat-tfal noħolqulhom naqra ta' trailer żgħir, jien hekk irid immur nara film iċ-ċinema. Noħob nara it-trailer l-ewwel, ħanieħu idea b'di xi ħaġa li ħadd interessani jew le. Illum il-ġurnata t-tfal tagħna mhumiex bored. Morru lura fit-tfulija tagħna. Kemm il-darba niftakar jiena fit-tfulija tiegħi ma f'se naqbad nagħmel bija nnifsi. Iva. U nivvinta. Mhumiex it-tfal li ma jafux joqogħdu attenti, aħna rridu nosservaw u nevalwaw dejjem is-sitwazzjoni u l-bżonnijiet tat-tfal li għandna qudiemna, kemm fil-klessija u d-dar, u naraw li aħna qegħdin naddattaw u naraw kif nistgħu nitgħallmu biex ngħinuhom